Oli 24 metru jiddomina l-irdum li ħares lejn il-bajja ta' Marsa Xlok, għal xi żmien kien punt ta' referenza l bastimenti li kienu jiġu mill-Barberija u mill-Eġittu. Mhux xejn għajri l-far ta' Delimara li wara ħidma sfieqa ta' xejn inqas minn 5 snin ġie restawrat u kien inawgurat bħala akkomodazzjoni kulturali. Issa jinsab lest biex jilqa' fih l-ewwel viżitaturi u bekk ikun jista' jifforma parti integrali minn proġett ta' riġenerazzjoni marittimu maħsub għaż-żona kostali ta' Delimara. L-anaħari ta' dan ir-restawr kien li l-appartamenti fil-Binja tal-Far jibdew iservu ta' akkomodazzjoni kulturali f'sit storiku. Infatti fil-parti t'isfel tal-Binja hemm żewġ appartamenti kif spjegat aħjar Marija Grazja Kassar, il-President Eżekuttiv ta' din l-Art Ħelwa. Mela l-appartamenti huma żgħar, living room, dining room, fl-appartament A u kċina żgħira u għandu toilet isfel. Fuq għandu bedroom b'3 sodot u bathroom kbira mhux ħażin u isfel hemm is-sofa bed li jistgħu jorqdu tnejn in-nies fih. Is-sodisfazzjon għar-restawr ta' dan il-far li huwa l-uniku wieħed tat-tip tiegħu f'Malta kien evidenti wkoll fuq wiċċ Ġożett Ċini li proprju ntażlet biex tkun il-gwardjan tiegħu. Nara xi bżonnijiet ikun hemm nieħu ħsieb meta jiġu il-turisti jew whoever għax anki għal-Maltin miftuħa. U li nara li jkunu komdi f'posthom ma jonqoshom xejn, ma ovvjament l-aim tiegħi huwa li niggwardja il-proprjetà itself. Waqt l-inawgurazzjoni l-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi fakkar kif pajjiżna jiddependi ħafna fuq il-baħar u għalhekk l-inawgurazzjoni se tkompli mal-istorja. U għażiet jgħid kif proġetti bħal dawn għandhom potenzjal qawwi li jagħtu spinta lit-turiżmu kulturali.